sabiħa ġewwa l-Melliħa għox festa kbira tagħna l-Maltin. Hija l-vittorja ġrajja fl-istorja ta' meta rbaħna il-missilni. Għaddaq tal-banda sparar kull ħin għasser jinżlu il-flik tajbin. Il-Maltin u l-Awċin il-vittorja tarom ferħanin għax festa tassew popolari magħrufa speċjali maħudna msebri. Toħroġ il-bara nistiġi tara għax tal-bambina mit-twelid għal rebbieħa tilqat tislima għaliex tfakkarna l-assedju l-kbir l-għannejja jan lil-bla waqfin iż-żienu b'rejju ma' kullum kien. Il-Maltin u l-Awċin il-vittorja tarom ferħanin għax festa tassew popolari magħrufa speċjali maħudna msefrin. Il-Maltin u l-Awċin il-vittorja tarom ferħanin għax festa tassew popolari magħrufa speċjali maħudna msefrin. Il-Maltin u l-Awċin il-vittorja tarom ferħanin. Il-Maltin u l-Awċin il-vittorja tarom ferħanin.